Il-Minuta tibda issa. Nick Morales, organizzatur tal-Festival tal-Mużika. Rock the South, x'inhu? Festival tista' tgħid ta' 3 ijiem fejn ikun hemm ħafna bands lokali u anke barranin idoqqu, huwa iktar alternattiv, imma mhux alternattiv biss. Titik l-iktar sodisfazzjon f'xogħolok? Number one, l-udjenza li jiġu għall-festival jieħdu gost. Fuq ukoll l-opportunità li nagħtu l-bands biex idoqqu fuq stage professjonali quddiem udjenza numeruża. Dik il-connection li forsi bej screen jew mobile jintilef eżatt. Milt kważi ħajti kollha ndoqġo bands. Vera nitni biex il-karattru tiegħi jiġi iktar b'saħħtu wkoll biex nitgħallem nikkomunika aktar man-nies. X'jistgħu jistennew l-udjenza? Konna ġi stages ġewwa Zion Marsa Scala, kun hemm naħseb 40 band